Il-qorti sabet li hemm biżżejjed provi biex l-ex Chief of Staff Kassilja Keach Kembri jitpoġġa taħt qatt ta' akkuża. Dan kif il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek iddeċidiet li hemm biżżejjed provi prima faċa sabiex Kembri u 3 akkużati oħra jitpoġġew taħt qatt ta' akkuża fil-każ serju li jitratta korruzzjoni, falsifikazzjoni ta' dokumenti u ħasil ta' flus. Għal dawn l-aħħar 15-il jum x'Kembri kien qed jinżamm arrestat fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Iżda tnejn il-qorti laqgħet it-talba għal ħelsien mill-arrest ta' Keach Kembri kif ukoll ta' Robert Zammit u Malcolm Sherry. X'Kembri u Sherry ingħataw il-libertà proviżorja fuq diversi kundizzjonijiet, fosthom depożitu ta' 60,000 euro u garanzija personali ta' 90,000 euro, filwaqt li Robert Zammit inħeles fuq depożitu ta' 40,000 euro u garanzija personali ta' 110,000 euro. Fis-seduta ta' tnejn xedu wkoll diversi uffiċjali tal-Pulizija li kienu parti mill-investigazzjonijiet illi saru fl-aħħar xhur fejn ġew elevati numru ta' laptops, towers tal-kompjuter u apparat elettroniku ieħor. L-investigazzjonijiet saru mhux biss fil-proprjetà ta' Keach Kembri iżda wkoll fl-uffiċċju ta' Nexia BT u Casco. Fis-seduta ħarġu dettalji fost l-oħrajn dwar l-arrest ta' Matthew Patch, ex-direttur ta' Zenith Finance, fejn intqal li huma riċjati il-password tal-mobile tiegħu lill-Pulizija. L-investigaturi għamlu wkoll tfittxijiet fil-binja tat-Times of Malta. Intant għadu mhux ċar meta se jkun qed jinġib Malta l-ex-direttur maniġerjali tal-Elite Group Adrian Hillman. It-talba għall-estradizzjoni tiegħu mir-Renju Unit saret fil-jiem illi għaddew. Is-seduta kienet aġġornata għal 11 ta' Mejju fit-8:30 ta' filgħodu.